Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley waqt intervent fuq il-programm NetLive qal li l-elezzjonijiet tas-Sibt huma importanti għaliex bihom se nibagħtu messaġġ ta' x'tip ta' Malta rridu. Jekk toqgħod id-dar tkun qed issaħħaħ lil dan il-gvern illi qiegħed idejjek. U allura inħeġġek, għamel sforz, ħud deċiżjoni, is-Sibt illi ġej oħroġ ivvota u vvota għal partit illi għandu l-ideat tajbin għal dan il-pajjiż u għal pajjiżna mill-Ewropa. Clyde Pooley qal li fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista għamel kampanja pożittiva, il-Partit Laburista għamel kampanja ta' tajjir u negattività fejn saħansitra reġgħet instemet lajta ta' għajna lajn u sinna l-sinna. X'negattività? Dan huwa l-istess persuna li qalilna illi għandna nibqgħu barra mill-Unjoni Ewropea u Joseph Muscat. Iftakruhom iduru bil-vot tagħhom biex jikkonvinċuna biex ma nivvotawx, dan huwa l-istess persuna li qalilna Malta se ġġib biss 1.5 miljun, meta kulħadd jaf li ġibna aktar minn 2,000 miljun mill-Unjoni Ewropea. Dan huwa l-istess persuna li qalilna Makku. Qalilna aħna maħniex kapaċi inkunu fuq il-mejda ma' sħabna Ewropej. U dan huwa l-istess persuna li llum qed jikkontesta l-membru parlamentari Ewropew u l-Joseph Muscat qed jgħidilna li għandna bżonnu fil-Parlament Ewropew. Minkejja dik il-firda li żera b'dak il-kliem. Min-naħa l-oħra Clyde Pooley tkellem dwar il-kampanja pożittiva tal-Partit Nazzjonalista u l-proposti għal dawn l-elezzjonijiet. Aħna rrid nfakkar li aħna għandna madwar 2,000 proposta għal lokalitajiet ta' Malta u Għawdex u manifest elettorali għal Parlament Ewropew. Aħna aktar milli għamilna xi kampanja ta' propaganda bluċuħ u bil-qlub, aħna għamilna kampanja elettorali tal-idejat ta' dak li kellmuna dwarhom in-nies. Waqt l-istess programm saru interventi wkoll miż-żewġ viċi kapijiet Robert Arrigo u David Agius. Il-viċi kap David Agius sostna li dan il-gvern ħaqqu tbeżbiża. Mhux il-Partit Nazzjonalista qed jgħidu dan, iżda laburisti ġenwini li sostnew li jridu waslu sinjal lill Partit Soċjalista dwar għaliex ma jistgħux jibqgħu ikomplu għaddejjin b'din l-arroganza. Il-viċi kap Robert Arrigo saħaq li dan mhux gvern li qed jippjana, iżda wieħed li jinsab f'paniku. Minnaħa l-oħra f'dawn l-aħħar 18 xahar, il-Partit Nazzjonalista resaq aktar qrib in-nies b'kampanja tassew pożittiva u mimlija proposti.